Minkejja li fl-aħħar sija ġie interrogat fid-depo, it-tielet Rumen li kellu jitressa l-qorti brabta mad-delitt f'Paċeville reġa' ħassu ħażin ħafna tant li kellu jerġa' jittieħed l-isptar. Dan huwa t-tielet persuna li qed ikun akkużat brabta mal-qtil ta' Rumen ieħor f'Paċeville, delitt li seħħ nhar it-Tnejn li għadda. Huwa kellu jitressa quddiem il-Maġistrat Natasha Galea Xiberras il-ħadd mixli bil-qtil ta' Josef Rivas u diversi akkużi oħra. Issa għadu mhux ċert meta jista' jiġi liċenzjat mill-isptar u eventwalment jitressa l-qorti. Nhar l-erba' li għadda kienu tressqu l-qorti żewġ aħwa Rumeni li ġew mixlija brabta mad-daqqa ta' sikkina fatali li qatlet lil Rivas f'Paċeville fid-daw tax-xemx. Kienu Julian Tanase ta' 35 sena u Dan Andrej Tanase ta' 32 sena minn Bukarest li tressqu quddiem il-Maġistrati Farrugia akkużati bil-qtil, possess ta' arma waqt it-twettiq ta' reat li ġarrew sikkina fil-pubbliku mingħajr liċenzja u kisru l-paċi pubblika. Iż-żewġ taħwa ġew akkużati wkoll b'reati relatati mal-għajxien mill-qlieħ tal-prostituzzjoni. It-tielet raġel arrestat brabta mal-qtil li hu wkoll Rumen għadu qed jingħata l-kura l-isptar mistenni jitressa l-qorti l-ħamis quddiem il-Maġistrat Noel Bartolo dejjem jekk jilħaq jirkupra mill-ġrieħi li ġarrab.